Id-Dipartiment tal-Kummerċ Malti iffirma Memorandum of Understanding mal-Uffiċċju tal-Proprjetà Intellettwali taċ-Ċina dwar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fil-qasam tal-proprjetà intellettwali. Din l-inizjattiva mistennija tiffaċilita u tippromuovi kollaborazzjoni mill-qrib bejn iż-żewġ pajjiżi f'dan il-qasam. Il-Memorandum of Understanding jinkludi ftehim dwar kooperazzjoni bilaterali u l-użu ta' liġijiet, politika, informazzjoni u esperjenzi komuni dwar il-proprjetà intellettwali. Peress li Malta hija membru tal-Organizzazzjoni Dinjija tal-Proprjetà Intellettwali, il-liġijiet Maltin jirriflettu l-ftehim ta' din l-organizzazzjoni u kif ukoll ir-regoli Ewropej. Għalhekk il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona fisser kif il-Memorandum of Understanding sar b'mod li jonora l-obbligi internazzjonali kollha ta' pajjiżna. Il-Ministru saħaq li l-proprjetà intellettwali hija mod li biha l-kumpaniji jistgħu jżidu l-profitti tagħhom. Żied iżda li ħafna kumpaniji għadhom mhux qed japprezzaw il-valur tagħha. Għalhekk fl-aħħar snin id-Dipartiment tal-Kummerċ beda kampanja ta' għarfien fil-komunità kummerċjali u fl-iskejjel dwar il-vantaġġi li ġib magħha din il-proprjetà. Iktar minn hekk permezz inizjattiva b'kollaborazzjoni mal-privat għaddejjin studja l-proposti ta' riforma fil-liġi fil-qasam tal-proprjetà intellettwali biex din industrija tikber f'pajjiżna u tħajjar kemm intrapriżi lokali u kif ukoll dawk barranin.